Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li Malta għandha bżonn gvern li ma jismax biss meta jasal il-vot, iżda gvern li dak li iwettqu. Għalli dan nsib wara l-slogan nefs ġdid, għalli dan ġibna baħ mill-ħidma tal-partit li jisma' lil poplu dak li jixtieq jara differenti. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, Dr. Borg qal li Partit Nazzjonalista fil-gvern se jibni fuq it-tajjeb li diġà sar u jindirizza nuqqasijiet. Sostna li tmexxija serja ta' tiserħan il-moħħ għalli dan jista' jsir pagi aħjar aktar ħin mal-familji, ċertezza lin-negozji, tagħmel iż-żgħażagħ u dinjità lill-pensjonanti. Għalli dan jista' jsir mudell ekonomiku li jmur lilin mill-ħaddiema barranin u aktar effukat fuq il-produttività, teknoloġija u innovazzjoni. Dr. Borg qal li l-pajjiż xeba mill-pressjoni infrastrutturali, kostruzzjoni u traffiku. Mistoqsi dwar kif se jindirizza dan qal li l-proposti se jwiżnu dan kollu. Għalli pajjiżna se jkompli jkabbar l-ekonomija b'setturi ekonomiċi ġodda li pajjiżna għadu qatt ma ħaseb dwarhom. Sostna li l-Partit Nazzjonalista se jippubblika l-manifest sħiħ fil-jiem li ġej. Spjega li kull proposta se tkun kostitu fattibbli biex ikunu jistgħu jitwettqu jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu. B'reazzjoni għal proposti tal-Partit Laburista għan li kuntent li l-Partit Laburista ddaħħal il-konċett ta' Child Trust Fund fil-manifest tiegħu minkejja li fi kliemu kien ikkritika qabel. Mistoqsi dwar il-kariga ta' viċi kap tal-Partit Nazzjonalista waqal li din il-kariga għadha vakanti minħabba li l-elezzjoni sejħet qabel iż-żmien. Rigward id-Deputat Prim Ministru, kif aħna llum il-ġurnata, kif il-Partit Nazzjonalista propju ikollu l-opportunità li nagħta l-fiduċja mill-poplu Malti Wawċi u ikun fil-gvern, Alex Berċi Kalaxxone bħala viċi kap. Tem jgħid li Malta mhijiex tal-politiċi imma tan-nies u li bħalissa l-poplu jinsab ċan għal nifs ġdid.